Is-Sindku tal-Birgu John Boxall ikkonferma l-istorja esklusiva ta' Net News ċoe li fix-xhur li għaddew l-istess Sindku kien bagħat sensiela ta' emails kemm lill-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll lill-Ministru Rodrigue Galdes bil-periklu li kien hemm brabta ma' binja fit-triq l-antika fil-Birgu binja li fl-għodwa tal-31 ta' Diċembru waqgħet parti minna. F'intervista mal-Gazzetta illum Boxall saq illi l-ewwel email li bagħat kienet f'Lulju tal-2023 fejn fakkar lill-Ministru fuq il-konferenza stampa li kien għamel fejn wiegħed li se jirrestawra din il-binja u talbu sabiex iżomm kelmtu. Dan kif kienet fost numru ta' binijiet fil-lokalità li kienet qed tuħsib l-awtorità tad-djar, madankollu kemm Rodrigue Galdes kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela illi kien infurmat b'dawn l-emails mamlu assolutament xejn minkejja illi ir-residenti kienu f'periklu ċar. Boxall sostna mal-Gazzetta illum li l-ħtiġijiet tar-residenti tal-Birgu qed jaqgħu fuq widnejn torox bir-residenti jinsabu mħasba ferm. Tul il-jum tas-Sibt 3 ijiem wara, il-Ministru Rodrigue Galdes ħareġ sqarrija biex jgħid illi preżentament għaddejja investigazzjoni interna wara l-kawża tal-inċident u stqarr illi issa qed tittieħed azzjoni konkreta madankollu din il-binja ssila għal tal-inqas 6 snin taħt ir-responsabilità tal-Gvern u kellha ċedi biex forsi jsir xi ħaġa biċ-ċittadini jitqedu f'riskju b'mod sfaċċat. Net News bat sensiela ta' domandi lil Rodrigue Galdes mingħajr ma rċevina tweġiba ċara. F'Lulju 2024 Boxall kiteb email lil Rodrigue Galdes kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela fejn staqsax qed jistenna biex isir xi ħaġa u x'se jiġri la jmutu n-nies. Dan fil-waqt li wara li seħħ il-każ propju ftit tas-sigħat wara, Boxall bat email oħra lill-Ministru Galdes u lill-Prim Ministru Robert Abela fejn qalilhom illi dak illi seħħ kienet xorti tajba li ma mitħadd u nsista illi kien diġà wissihom illi kienu qed jistennew illi ssir disgrazzja. Għaldaqstant Net News kiteb ukoll lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru dwar dan kollu li ma' email bqajna ma rċevejniex tweġiba għaliha. U ċar illi Robert Abela flimkien ma' Rodrigue Galdes kien konxju minn dan kollu għaliex is-Sindku Laburista John Boxall kien qalilhom bla tlaqliq illi l-ħajja tan-nies kienet f'periklu. Għalhekk il-Prim Ministru Robert Abela konxjament injora l-appelli ta' John Boxall u tar-residenti u ddeċieda illi jilab bil-ħajja tan-nies. Konxjament Robert Abela kien jaf bil-periklu kbir illi kien hemm u ġie jaqgħu jqum illi seta' miċ-ċaħat u jekk la darba kien jaf ripetutament ir-responsabbiltà unika ta' dan l-aġir għandha taqa' f'ħoġor il-Prim Ministru u Ministru responsabbli. Abela jgħat jaħrab milli wieġeb domandi leġittimi dwar għal xiex din il-binja tħalliet f'dan l-istat bil-periklu illi jmut xi ħadd minkejja illi qalulu bir-riskju illi kien hemm.